Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Illum mad-dinja kollha il-Knisja tiċċelebra il-festa għażiża tal-konverżjoni tal-Apostlu San Pawl. Ejjew nitolbu għall-għaqda fost il-Knejjes biex il-koll kemm aħna nimxu taħt raj wieħed. Fil-waqt li narfu l-qasijiet tagħna nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Roħ Nikolina Żammit u l-familjari. Nitolbu glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Ibn waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħarruf t'Alla bin il-Missier, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenn għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qajt talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenn għalina, għaliex inti waħdek għaddejs, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, int għallimt id-dinja kollha bil-prietki tal-Apostlu Missierna San Pawl li llum qegħdin niċċelebraw il-konverżjoni tiegħu. Għamel li aħna nimxu fuq l-eżempju tiegħu biex inkunu xhieda tal-verità tiegħek quddiem il-bnedmin kollha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu qal lill-poplu: jiena ludi twelidt f'Tarsu taċ-Ċiliċja, imma trabbejt f'din il-belt f'riġlejn Gamaliel u tħarriġt bir-reqqa fil-ħarsien tal-liġi ta' missirijietna. Jien mimli ħeġġa għal Alla kif ukoll intom il-koll illum. Jien ħatta sal-mewt kontra min qabad din it-triq tal-mulej u rbat u tfajt il-ħabs irġiel u nisa kif jista' jixidli l-qassis il-kbir u l-kunsill kollu tax-xjuħ. Jien min għandhom li jinħatt it-tri għal ħutna u mort Damasku biex lil dawk ukoll li kienu hemm inġibhom marbutin Ġerusalemm u jkunu kastigati. Imma jienu sejjer kif kont qrib Damasku, f'daqqa waħda għal ħabta ta' nofsinhar dawl kbir mis-sema idda madwari. Waqajt mal-art u smajt leħen jgħidli: Sawl, Sawl, għaliex qiegħed tippersegwitani? Jiena weġibt: min int mulej? U hu għalli: jien Ġesu ta' Nażaret li int qiegħed tippersegwitah. Dawk li kienu miegħi raw id-dawl imma ma semewx il-leħen ta' min kien ikellimni. Imbagħad jiena għedt: x'għandi nagħmel mulej? U l-mulej għalli: u mur Damasku, hemm jgħidulek kull ma għandek tagħmel. Billi ma stajtx nara minħabba id-dija ta' dak id-dawl, mexxewni min idi dawk li kienu miegħi u hekk wasalt Damasku. Hemmhekk kien hemm wieħed jismu Ħananija, raġel sewwa skont il-liġi li kellu fama tajba mal-lut li kienu joqogħdu hemm. Ġie għandi, resaq fuqi u qalli: Sawl hija hu id-dawl. Dak il-ħin stess bdejt nara u nħares leħ. Imbagħad hu għalli: Alla ta' missirijietna għażlek biex tara fir-rieda tiegħu. Tara lil dak li hu il-ġust
u tisimmu ikelmek b'fommu stess, għax int għad trid tixet għalih quddiem il-bnedmin kollha fuq dak li rajt u smajt. U issa x'inti tistenna, tammet u nħal minn dnubietek, int u ssejjaħ ismu. Il-kelma tal-mulej. Morru fid-dinja kollha xandru il-bxara it-tajba. Morru fid-dinja kollha xandru il-bxara it-tajba. Faħru l-mulej ġnus kollha, sebħuh popli kollha. Morru fid-dinja kollha xandru il-bxara it-tajba. Għaliex qawwija hi l-grazzja tiegħu għalina, il-fedeltà tal-mulej tibqa' għal dejjem. Morru fid-dinja kollha u xandru il-bxara it-tajba. Alleluja, alleluja, alleluja. Jiena għażiltkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott, u l-frott tagħkom jibqa' jgħid il-mulej. Alleluja, il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu wera ruħu lil-11 u qalilhom: Morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammed isalva, iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu lil dawk li jemnu. Fismi jkeċċu xjaten, jitkellmu bilsna ġodda, jaqbdu srieb bidejhom, u jekk jixorbu xi xorb li jġid il-mewt u jagħmlilhom il-ħsara, iqegħdu ma jagħmlilhomx ħsara, iqegħdu idejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. Il-kelma tal-mulej. L-ewwel qari meħud mill-Atti tal-Apostli miktub minn San Luqa, li San Luqa nistgħu ngħidu wkoll kien kittieb, il-kittieb ta' San Pawl. Infatti hawnhekk għandna l-istqarrija ta' Pawlu fuq il-konverżjoni tiegħu. U San Pawl ma jistmerx il-passat tiegħu. Ma jistħejx jgħid li hu kien Fariżew, ma jistħejx jgħid li hu kien dak li jippersegwita l-insara, li kien deċiż li jaqridhom. Imma dan kollu jaqrah bħala preparazzjoni għal bidla li huwa sab f'ħajtu. U hawnhekk nixtieq nagħmel hekk l-ewwel riflessjoni għalina, għax dan qed jingħad għalija u għalik. Jiena naħseb il-kol kemm aħna jekk inħarsu lura naraw id-difetti tagħna, l-iżbalji tagħna, id-dnubiet tagħna. Xi drabi tibqa' ġorra anke id-dbatija tad-dnub tiegħek jew tad-dnub li wettaq ħaddieħor, għaliex ma ninsewx li kull dnub iħalli marka timbru fuq is-soċjetà, fuq il-familja tiegħek, fuq il-komunità nisranija. Imma dan kollu ejjew inkunu konxi u nagħmlu bħal San Pawl. Għax San Pawl jagħmillu żewġ mistoqsijiet lil-mulej. Min inti, mulej? Jien fil-ħajja tiegħi qiegħed tassew infittxu. Kapaċi din il-frażi, din il-mistoqsija lil-mulej nagħmililu ta' kuljum. Mulej, min int? Urini min int matul din il-ġurnata li inti stess qiegħed tagħtini.
ħafna drabi aħna naħsbu li huwa jien li ħammexxi l-ħajti. Kif kien jaħsibha San Pawl, kien jaħsibha li għax huwa għandu l-poter, għax hu qawwi, allura jista' jaqbad u jorbot il-kulħadd u jitfa' l-sir u jitfa' l-ħabs. Imma x'inhu dak li jibdel il-ħajja ta' San Pawl? Hija propju din il-mistoqsija li jagħmel lil mulej. Xi triedni nagħmel? Hawn hu l-qofol ta' kollox eżies. Li jien anke meta nara l-fraġilità tiegħi, ix-xejn tiegħi, mhux laqta qalbi u ngħid Alla nsini, Alla qed jikkastigani, ara x'qed jippermetti anke meta naraw il-ħażen madwarna. Imma rrid nagħmel dawn iż-żewġ frażijiet. Min int, urini min int, u wejdli xi triedni nagħmel. Hawnhekk San Pawl jekk nirriflettu ftit fil-fond, qed jgħid l-istess frażijiet li qalet il-Verġni Marija u li qal Kristu. Qal kelma li ġiet irrevelata lili għal Marija. Marija ddur fuq l-anġlu u tgħidlu jiena lesta li nkun il-qaddejja tal-mulej. Hawn jien. Jiena ma rrid nagħmel dak li jgħidli l-mulej. L-istess Kristu fl-ort tal-Ġetsemani tqejl iwa dan il-kalċi imma mulej tkun ir-rieda tiegħek, ikun li trid int. U San Pawl l-istess mixħud fl-art, anki hawnhekk dak ma kienx sempliċement inċident, imma dak qed juri x'jagħmel il-ħażin lili u lilek. Id-dnub jitfana mal-art, ikissirna, isabbatna. Imma Pawlu ma jibqax fl-art. Pawlu jerfa' ħarstu l-fuq u jgħidlu urini mulej xi trid minni. U minn dak il-ħin jibda jagħmel dak li qallu l-mulej. U jsir kif qrajna anke fit-talba tal-bidu tal-Qudiesa l-ikbar predikatur tal-Knisja. L-aktar bniedem li mexa, li terraq, li salpa qasam l-ibħra biex iwassal il-bxara tajba, biex iwassal lil Kristu. Din hija l-ħajja ta' Pawlu, imma din hija wkoll il-ħajja tiegħi u tiegħek. Għaliex jiena wkoll jeħtieġ li l-mulej nistaqsih dawn iż-żewġ frażijiet. Min int, urini min int mulej. Għamel li jien matul din il-ġurnata li qed tagħtini jiena nintebaħ bil-preżenza tiegħek, narfek. Imma fuq kollox, matul din il-ġurnata li inti qed tagħtini, jiena nagħmel dak li inti titlob minni, għax jiena wkoll irrid insejr għaddej tiegħek. Għax meta jiena nagħmel ir-rieda tiegħek, jiena qiegħed inwassal ismek lil bnedmin fil-familja tiegħi, fuq il-post tax-xogħol. Dan huwa l-Evanġelju. Għalhekk l-Evanġelju hawnhekk meħud mill-Evanġelista Marku jagħtina dan il-kmandament li l-mulej jagħti. Morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju. Morru kull fejn tmur int xandar wassal lil Kristu. Din mhijiex missjoni tas-saċerdot tiegħu biss, jew tal-isqfijiet, jew tas-sorijiet. Din hija l-missjoni ta' kull nisrani. Għax kull bniedem jeħtieġ li jkun imdawwal mill-kelma tal-mulej. Imbagħad San Mark, xi ħaġa tassew sabiħa, jurina x'tagħmel il-kelma tal-mulej. X'tagħmel din l-aħbar tajba lil dawk li jilqgħuha. Fismi ikeċċu xjaten. Xi tfisser tkeċċi x-xitan? Dak li għandu l-qrum? Le. Tkeċċi dak kollu li huwa qarrieq li bih jinqeda x-xitan.
għax il-kelma xitan tfisser il-qarrieq. Mena inti il-kelma ta' Alla li jiddawlek bħal dak id-dawl li niżel fuq il-persuna ta' Pawlu huwa id-dawl tal-kelma ta' Alla. U meta jiena nilqa d-dawl ta' Alla, id-dawl ta' Alla ikeċċi madwari kull erq. Jitkellmu bil-sna ġodda. X'inhu li jissa jien għax hemmint ħanibda nitkellem biċ-Ċiniż? Le. X'inhuma l-sna ġodda li l-bniedem għandu bżonn? Huwa l-leħen tal-imħabba ta' Alla. Hija l-imħabba mgħixa, hija l-ħniena, hija l-maħfra. Dan huwa il-lingwaġġ ta' Alla. Jaqbdu srieb bidejhom u jekk jixorbu xorb li jġib il-mewt ma jagħmlilhomx il-ħsara. Għax meta jien nixrob kliem qarrieq dak huwa velenu għalija. Imma meta jiena nixrob mill-kelma ta' Alla kif rajna l-ħadd li għadda l-imbit it-tajjeb, allura qalbi tkun mimlija bil-paċi. Ejjew nitolbu ielu din il-grazzja l-Apostlu missierna San Pawl. Ejjew nitolbuh jienna biex aħna ta' kuljum nikkonvertu. Biex aħna ta' kuljum narfu nażlu il-leħen ta' Alla minn ħafna ilħna foloz, minn ħafna ilħna qarrieqa. U nħallu fuq kollox li tkun il-kelma ta' Alla li ddawwal kull deċiżjoni li nagħmlu fil-ħajja tagħna. Aħna nifirħu illum fil-mulej li fit-triq ta' Damasku sejjaħ lil San Pawl minn persekutur għamlu evangelizzatur. Nitolbu għalhekk sabiex il-Knisja u d-dinja ikunu dejjem lesti ħajilqgħu l-Evanġelju. Ngħidu għalhekk ħatkun fuqna mulej it-tieba tiegħek, ħatkun fuqna mulej it-tieba tiegħek. Mulej l-insara mifruda bejnietom huma mxerda bħaż-żerrija tal-qamħ. Qarreb dak il-jum li jsiru l-koll ħaġa waħda sabiex id-dinja kollha temmen. Nitolbu ħatkun fuqna mulej it-tieba tiegħek. Alla ta' missirijietna, inti tajt il-wedit tiegħek lill-Abraham u lil-nislu. Wassal lill-poplu ludi biex jaraf Ġesu ta' Nażaret il-Messija il-mibgħut tiegħek. Nitolbu. Mulej, ħafna huma dawk li għandhom il-ġuħ u l-ħaċċa għalik, ħajjiksbu fil-komunitajiet insara min jilqaħħom bimħabba bħalma sab San Pawl f'Damasku. Nitolbu. Mulej, inresqu quddiemek il-missjonarji Maltin u Għawċejn li bħal Pawlu ħallew art twelidhom u marru jxandru il-kelma tiegħek lil-ġnus, qaddisom u imlijom bil-barka tiegħek. Nitolbu. Il-qamulej dawn it-talbiet tagħna, għatina l-grazzja li dejjem nikkonvertu biex aħna l-koll ikollna sem fil-missjoni tax-xandir tal-Evanġelju. Inti tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Yeah.
Itolbu ħudi biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina il-grazzja mulej li aħna nofrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa l-Ispirtu Santu jimlina b'dak id-dawl tal-fidi li bih dejjem dawwal lill-Apostlu missierna San Pawl biex ixandar il-glorja tiegħek bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Inti ried li l-Apostlu San Pawl ikun għodda magħżula minnek biex iwassal ismek quddiem il-ġnus u jmexxihom lejn il-fidi li għalija sejjaħtilhom bit-tifsir għaref tiegħu. Int dawwartu lejk biex jibni l-Knisja li kontrija qabel huwa kien tant tqabad u għaqqad mill-ġdid lill-merħla ta' Kristu kull fejn kienet ġiet imferxa. Għalhekk mal-anġli u l-qaddisin kollha infaħruk u bla qiegħda intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ogħla ta' smewijiet. Għaddejs ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, għaddis għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċ, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Pawl missierna u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu
kif għallimna u ridna namlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħarex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżdej kelmu waħda ruħi tkun fejn. Ġisem ta' Kristi ħarisni għal-ħajja ta' dejjem.
Il-mulej ġi jżurna permezz tas-sagrament għad-dejs tal-Ewkaristija. Jew aħna wkoll ma' Pawlu nitolbuh u ngħidulu mulej xi tridni nagħmel. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, bis-saħħa ta' tqarbina imqazza li għamilna, ħeġġiġna b'dak in-nar ta' imħabba li bih kebbis lill-Apostlu missierna San Pawl fil-ħsieb u fil-ħerqa tiegħu għall-Knisja kollha bi Kristu Siedna. Kejjew nofru dawn it-tliet avamarijiet għal Malta u Għawdex tagħna f'din il-festa għażiża ta' San Pawl. Fuq kollox niftakru fil-missjonarji u fl-emigranti Maltejn u Għawċi. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.